Fl-aħħar snin is-settur tal-manifattura f'Għawdex kompla jikber. Dan intqal waqt żjara li saret mill-Ministri Chris Cardona u Justin Caruana fil-qasam industrijali tax-Xewkija f'Għawdex. Jirriżulta li 6 snin ilu il-kontribut tal-manifattura lejn il-prodott gross domestiku kien ta' 23 miljun euro biex fis-sena 2017 dan l-ammont tela għal 31 miljun. Dan fil-waqt li l-impjiegi f'dan l-istess settur f'Għawdex żdiedu bi 17% f'5 snin. Il-Ministru Cardona qal li fil-qasam industrijali tax-Xewkija bejn l-2013 u l-2019 infetħu 10 kumpaniji ġodda bl-impjiegi jiżdiedu minn 500 għal 800. L-erba' filgħodu, il-Ministri Cardona u Caruana żaru l-kumpaniji Merit Precision Tools, Magro Brothers u Hutchinson li bejniethom jimpjegaw 500 persuna. Fi 3 snin Magro Brothers kibret minn 100 ħaddiem għal 150 u tħaddem mal-130 bidwi. Hutchinson kibret għal 200 ruħ u x-xogħol tagħha jmur għand klijenti li huma fost l-ikbar ismijiet fis-suq tal-karozzi fosthom Mercedes, BMW u Range Rover. Dan fil-waqt li anke Merit Precision Tools esperjenzat tkabbir sostanzjali u żiedet 20 persuna f'dawn l-aħħar snin. Il-Ministru Cardona qal li l-andament pożittiv fl-ekonomija Awċija huwa frott l-istrateġija tal-Gvern li dejjem poġġa lil Għawdex fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu. Fost l-inizjattivi li qed jittieħdu hemm il-Gozo Innovation Hub li fi żmien 5 snin qed ikun stmat li jinħolqu 90 impjieg fi 15-il kumpanija differenti fih. Dan fil-waqt li bil-proġett fiż-żona tal-ħofra fix-Xewkija 11 intraprenditur Awċi ġie relokat f'kumpless ġdid li sa issa kienu jħaddmu 15-il persuna biex sa 3 snin oħra ikunu jistgħu jħaddmu aktar minn 55 ruħ u jinvestu sa 700,000 euro min-naħa tagħhom. Chris Cardona żied jgħid li l-link permanenti bejn iż-żewġ gżejjer se tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Awċin, se toffri triq biex l-investiment diret barrani jimxi lejn din il-gżira u se tagħti iktar opportunitajiet lill-Awċin biex jgħixu u jaħdmu qrib darhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.